Cirque du Soleil se tippreżenta produzzjoni esklussivament għal Malta għall-ewwel darba fl-istorja tagħha. Filwaqt li sar ftehim biex il-kumpanija teatrali internazzjonali tippreżenta produzzjonijiet għal 3 snin wara xulxin. Il-Viċi President ta' Creation fiħdan Cirque du Soleil, Daniel Fortin, kellu klim ta' tifħira l-Malta u qal li t-tim kollu ħerqan biex ikun f'pajjiżna. So excited that even the artists are calling me because they want to be part of this production, because they're very excited that we're coming to Malta. So I would say all the team is very excited and they have a great concept. They love the venue. We love the setting, so we can't wait to be here and present this show to Malta. Il-Ministru għat-Turiżmu Mizzi qal li dan l-avveniment fil-kalendarju Malti se jwassal biex fix-xhur li tradizzjonalment huma xhur kwieti għat-turiżmu mhux biss nattiraw it-turisti imma turisti ta' kwalità. Huwa importanti li dan se jsir fix-xitwa f'Novembru u Diċembru fejn tradizzjonalment ma jkunniex biżejjed turisti. Għaldaqstant qed nimlu biex ngħidlek gap fis-suq u perswas li se nintlaqa' tajjeb ħafna wkoll mill-poplu Malti u Għawċi imma anki mit-turisti meta se nagħmlu l-marketing barra minn Malta. Il-Chairperson tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija qal li l-awtorità qed tinvesti fil-produzzjonijiet u l-importazzjoni ta' avvenimenti ta' kwalità. Is-sem ta' Cirque du Soleil f'Malta ifisser li se nkomplu nollu il-livell ta' produzzjonijiet li jsiru f'Malta. Dan naturalment ser jgħin sabiex ikabbar il-viżibilità ta' Malta mhux biss fl-Ewropa imma mad-dinja kollha. F'din il-produzzjoni se jieħdu sem akrobatiċi u żeffina li se joffru produzzjoni teatrali artistika li wħud minnhom kienu parti mill-avvenimenti prestiġjużi fl-Amerika, l-Oscars u Super Bowl. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.